L-industrija tal-films illum qed tkun waħda ta' suċċess li mhux biss tkompli tattira aktar produzzjonijiet u investimenti lejn pajjiżna imma anke qed toħloq impjiegi ġodda. Hekk sostna l-Kummissarju għall-Films Johan Grech meta mistoqsi minn dan l-istazzjon dwar it-triq il quddiem f'din l-industrija f'pajjiżna. Grech tenna li din is-sena se tkun waħda rekord biżjed minn 20 produzzjoni sissa u fejn bħalissa hawn mal-1500 persuna reġistrati bħala impjegati mal-industrija tal-films. Minn dawn 900 huma full-time. Huwa saħaq ukoll li qed iħares il quddiem biex ikomplu jiżdiedu l-impjegati f'din l-industrija wara żieda sostanzjali fl-aħħar snin. L-industrija tal-films qed tkun industrija ta' suċċess. Qed nattiraw aktar produzzjonijiet, qed ninvestu aktar u l-investiment qed iġib aktar investiment. Qed noħolqu aktar jobs, qed naraw aktar nies ġejjin minn industriji oħrajn jinaqdu magħna. Intant l-editorjal tal-ġurnal L-Orizzont ukoll innota din il-qabża kbira li qiegħda tesperjenza din l-industrija b'mod speċjali f'dawn l-aħħar snin. Bit-titlu Investiment li jrendi mhux spiża, il-fema tal-ġurnal enfasizza kif l-investiment miżjud sarraf mhux biss f'impatt ekonomiku pożittiv, iżda wkoll bħala riklam mill-aqwa għal pajjiżna. L-Orizzont jagħmel aċċenn ukoll għal Mediterrane Film Festival li tella ftit tal-jemilu u li kompla jitfa' lil Malta fil-mappa dinjija. L-editorjal saħansitra jsejjaħ lil dan l-avveniment bħala vetrina li wrid il-faċilitajiet li għandu pajjiżna għal ġbir tal-films. Fid-dawl tal-ewwel edizzjoni ta' dan il-festival il-Kummissarju għall-Films Johan Grech qal li b'kollox f'dan il-festival ħadu sem il fuq minn 3000 parteċipant b'diversi atturi, produtturi u diretturi ta' fama dinjija fost l-oħrajn. Huwa festival fejn nistgħu ngħidu li ħajkun pari passu ma' festivals oħra barranin. Huwa hija tool, hija pjattaforma biex inkomplu nsaħħu l-image ta' pajjiżna barra minn Malta. L-antana huwa wieħed li nġibu aktar xogħol. Bħalissa din l-industrija qiegħda tkompli tevolvi fejn fost l-oħrajn fil-ġimgħat li ġejjin se jkun qed joħroġ it-tender għal bini ta' soundstage għal produzzjonijiet tal-films, kif ukoll se jitkompla l-master plan ta' 35 miljun euro għal Malta Film Studios. Inkomplu naraw li l-industrija films tkun waħda sostenibbli, li tħalli riżultati aktar, għaliex irridu din l-industrija tkun waħda ta' suċċess daqs industriji ta' suċċess f'pajjiżna. Irridu nkomplu noħolqu il-jobs. Irridu naraw li nattiraw aktar produzzjonijiet biex verament din l-industrija tal-films tkun waħda world class pajjiżna.